Sakemm ġie arrestat fl-2019, ftit kienu dawk li kienu jafu bl-isem ta' Jorgen Fenech, imprenditur żagħżugħ illi kompla jibni fuq is-suċċessi tal-familja tiegħu, sakemm fl-2013 ħallew il-proġett maġġuri kważi waħdu, il-proġett tal-Power Station tal-Electrogas, biex imbagħad fis-snin ta' wara kellu jseħħ dak illi ftit hemmnu li jista' jiġri, l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, bil-prosekuturi fil-ġuri li għaddej bħalissa jorbtu isem Fenech ma' dan il-qtil makabru u ma' komplott sħiħ li kien ilu xhur jinħema. Skont l-att ta' akkuża, Fenech kien sejjaħ lil Melvin Teuma, il-middleman, biex isib lil xi ħadd ħalli jeħles minn Caruana Galizia li f'dak il-perjodu kienet għaddejja b'xogħol investigattiv fuq sterja ħarqu li fiċ-ċentru tagħhom kien hemm il-Gvern Laburista immexxi minn Joseph Muscat. Kien f'April tal-2017 meta Jorgen Fenech iltaqa' ma' Teuma f'restorant f'Porto Maso ma rridx ikellmu fuq il-mobile kienet wisq sensittiva din il-kwistjoni. Dakinhar Fenech kien issuġġerixxa li qabdu lil George De Giorgio biex jitwettaq l-assassinju u kien hawn li daħlu fix-xena ħuħ Alfred u Vince Muscat. Il-prezz għal dan il-qtil kien ta' 150,000 euro, daqshekk kienet tiswa għalihom il-ħajja ta' din l-omm ta' din il-ġurnalista. Xahar wara li kien pjanat kollox, faqqet elezzjoni ġenerali bikrija. Fenech ordna mal-ewwel il-middleman biex il-pjan jitwaqqaf. Għaddiet l-elezzjoni, rebaħ il-Labour, reġa' ġie elett Joseph Muscat u mal-ewwel komplew bil-pjan biex Caruana Galizia tiġi assassinata. Fil-fatt ġimagħtejn wara r-rebħa Laburista Melvin Teuma għadda pakkett bil-flus cash il-ħlas għal dan id-delitt. Il-prosekuturi jemmnu li fil-lejl ta' bejn il-15 u 16 ta' Ottubru tal-2017 kien tpoġġa l-esplosiv mal-karozza li kienet qed tuża Caruana Galizia u fis-16 ta' Ottubru kważi mat-tokki ta' 3 ta' wara nofsinhar tasal l-esplużjoni fil-bidnija li ħasdet il-ħajja ta' din il-ġurnalista. Sena wara, żvelat kif Jorgen Fenech kien is-sit tal-kumpanija sigrita 17 Black biex fl-2019 jasal l-arrest ta' Jorgen Fenech il ħoloq terremot politiku sħiħ fil-pajjiż tant li Joseph Muscat kellu jirriżenja minn Prim Ministru. Ma' 17 Black hemm marbuta wkoll l-ismijiet ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi. B'sorsi indikaw kif kellhom jgħaddu flus regolari lejn din il-kumpanija sigrita, storja li torbot ma' deals korrotti tal-Electrogas. Tant li Jorgen Fenech, Mizzi u Schembri jinsabu kollha akkużati separatament fuq dan il-każ serjissimu.